Alex Perici Kalaxxone preżenta n-nomina l-kariga ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista li chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenek. Din in-nomina ġiet preżentata l-ħamis wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara l-Kummissjoni kandidati sabet lil Perici Kalaxxone bħala idoneu sabiex jikkontesta l-kariga wara li għadda mid-due diligence. Imbagħad kien wara dan il-proċess li nfetħu n-nomini. NetNews kellem ma' Alex Perici Kalaxxone illi esprima l-entużjażmu tiegħu għax-xogħol li kommess jidħol għalih bħala Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-koll flimkien u nagħmel enfasi, il-koll flimkien kulħadd bl-idejat tiegħu, kulħadd bir-realtajiet tiegħu, kulħadd bl-esperjenzi tiegħu, maqudin flimkien inkunu nista' nwasslu l-partit biex jinnemmen mhux biss fejn jistħoqlu li jkun, imma fejn importanti li jkun f'pajjiżna f'dan il-moment illi jkun partit li jkun jista' jgverna u jerġa' jdaħħal mill-ġdid dik ċertu sens ta' serjetà fil-governanza, sens li jkun jista' jaħdem ma' kulħadd ċertament u jisma' lil kulħadd u jieħu on board anki opinjonijiet differenti, imma li aħna mmexxu b'ċertu sens ta' serjetà. Hekk kif għalaq il-perjodu tan-nomini ġew ukoll determinati l-ġranet li fihom tista' ssir l-elezzjoni għal ħatra ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-votazzjoni fil-fatt se ssir fit-23, fil-25 u fit-30 ta' Ottubru, kemm Malta u anke f'Għawdex. Meta ssir il-votazzjoni f'din l-elezzjoni, Alex Perici Kalaxxone irid jikseb iktar minn 50% tal-voti mitfuha mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista.